22 ta' frar 2016, ftit tal-ġimgħat biss qabel il-Parlament jieqaf għal vaganzi tal-għid, Defni Caruana Galizia tippubblika blog illi fih tiddikjara li Konrad Mizzi u l-mara tiegħu se jkollhom ħaruf ta' New Zealand għall-għid grazzi għal Nexia BT. Fil-fatt, dawn li qed taraw huma l-ewwel żewġ blogs ta' Caruana Galizia illi fihom turi biċ-ċar illi kellha l-informazzjoni kollha dwar dan l-iskandlu tal-Panama. L-għada, Konrad Mizzi jagħti intervista lil Malta Today fejn jiddikjara għall-ewwel darba li hu kellu trust fi New Zealand, iżda ma jsemmix il-kumpanija fil-Panama. 24 siegħa wara, Defni Caruana Galizia tiżvela li l-kumpanija sigreta ta' Konrad Mizzi tinsab fil-Panama. Meta wieġeb mistoqsijiet ta' The Times, il-Ministru Konrad Mizzi ammetta illi waqqaf il-kumpanija fil-Panama. Il-Prim Ministru Joseph Muscat jiddefendi lil Konrad Mizzi u jissostni illi il-Ministru tiegħu se jiddikjara kollox. L-istorja ewlenija fil-ġurnali hija illi Dr. Konrad Mizzi kellu jiżvela li għamel trust fi New Zealand biex ovvjament iżommulu l-flus tal-familja tiegħu qed jgħid. X'inhuma l-kummenti tiegħek? Aħna partit ta' kulħadd. Il-Partit Laburista u l-Partit tax-xogħol. Il-fatt li jkollok politiku li jiddikjara li l-assi tiegħu ħajinżammu fit-trust ma naħseb li hemm l-ebda problema. Fatt li għandek is-second in command tiegħek li għandu bażikament il-proġetti kollha ta' multi-million projects li għaw f'Malta fuq l-elektrogas, l-isptarijiet, kollox basically, u li jiftaħ trust f'ġurisdizzjoni li assolutament m'għandux x'jaqsam magħha ma tinkwetax. Tinkwetani kieku ma jiddikjarax. Konvint li l-Ministru Mizzi lilek qallek dik li hija verità kollha. Iva, jien nafda lill-Ministru tiegħi. Jien nafda lill-Ministru tiegħi. Kumpanija x'isima ma nafx. Onestament, u m'għandix hawnhekk. Kif ma tafx Prim Ministru mistoqsija vera sempliċi di ħasra fuq skandlu li kwaħt titkellem dwaru. M'għandix idea x'isima l-kumpanija u meta twaqfet hawnhekk jien m'iniex l-accountant tiegħek. Int il-Prim Ministru tiegħu inti appuntajtu Deputy Leader il-bieraħ Prim Ministru biddilt l-istatut wara li kont diġà biddiltu fl-2008 biex tagħmlu Deputy Second in Command tiegħek u ma tafx tajli ġisimgħat il-kumpanija fil-Panama Prim Ministru. Ħadd il-mument li ħadd. Prim Ministru, qed insaqsik mistoqsija sempliċi. Meta ġiet taħt Konrad Mizzi il-kumpanija? Li ħajkun ippubblikat. U ġibna Prim Ministru mela. Ġejt lura ma tajtniex ir-risposta għall-mistoqsija li tajt. Meta jiġu pubblikati. Tista' tgħidilna issa? Ħateqpa ma tgħidilniex Prim Ministru. Diġà weġibtek, grazzi. Ħateqpa ma tgħidilniex meta ġiet taħt l-ownership ta' Konrad Mizzi. Qed nipprova nagħmel mistoqsija lilek, però inti Prim Ministru ta' pajjiżna u m'intix tweġibni għal mistoqsija sempliċi ħafna. Meta ġiet taħt l-ownership tiegħu tal-Ministru Mizzi, taf xi ħaġa li ħadd ma jaf jaqgħu Prim Ministru. Inti u kit tal-kasko tafu xi affarijiet li forsi ma nafux? Jien ma nkellimx in-nies fuq bil-laqmijiet, jekk tirreferi għal xi ħadd tirreferi għal. Keach Kembri, inti u Keach Kembri tafu xi ħaġa li aħna ma nafux forsi Prim Ministru. Forsi għalhekk ma trix tweġibna Prim Ministru. Qed tagħmel attent għax dal-waqt issoġġetta ruħek għal. Qed insaqsek mistoqsija Prim Ministru. Ħadd issoġġetta ruħek għal. Uġibna Prim Ministru. Ma uġibniex imma. Xi ħaġa li ma nafux aħna. Ovvjament li le, naħseb ħadd issoġġetta ruħek għal libel. Qed insaqsek mistoqsija Prim Ministru, mhux nagħmel allegazzjoni. Għalfejn qed taħrab mill-mistoqsija mhux li qed taħrab Prim Ministru lill-poplu li qed isaqsik. 25 ta' frar, il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista teleġġi lil Konrad Mizzi bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Il-Ministru Mizzi sostni li it-trust tiegħu se jkun qed jimmaniġġja l-flus tal-familja. Il-Prim Ministru Joseph Muscat jgħid li huwa komdu b'Konrad Mizzi u jsostni illi ma jafx jekk iċ-Chief of Staff tiegħu Keach Kembri għandux l-istess strutturi finanzjarji. Tammetti li dinna sar ħsara kbira l-Partit Laburista. Din 3 snin qed nitkellmu fuq l-ekonomija dejja tajba u saret ħsara l-Partit Laburista. Inti at any point offrejt ir-reżenja tiegħek il-Prim Ministru? Jiena first of all jiena naħdem għal poplu Malti Wawġi kif għamilt tul dawn 3 snin. Ħdimt relentlessly to deliver results and I did. Naħdem relentlessly to the Prime Minister u jiena nibqa' hemmhekk sakemm għandi support tal-poplu Malti Wawġi. Imma at one point ħalt anti Prim Ministru tgħidlu jekk m'għandekx fiduċja iżjed fija jien ħan irreżenja. Jiena minn naħa tiegħi sakemm għandi is-support tal-Prim Ministru nibqa' hemmhekk. Ġifieri inti ma offrejtix biex niftehmu. Jiena imxejt skont il-liġi li ma nistax nagħmel tax audit. I beg to differ. U nispjega lek għalfejn. Fuq il-Panama. Can I explain this? Ħafna nisidin jgħidu għadin inti mort il-Panama appuntu biex ma jkunx jista' jsir dan qed tajt. Mela xabik, jien mort il-Panama jew Carmen Cocobardo, int mort il-Panama but. Ma mort il-kien. Can I explain this please? Mhux error of judgment, a very calculated risk għamilt int. A very calculated risk. Let me explain. Fl-istess ġimgħa Konrad Mizzi irrifjuta li jippubblika il-ftehim dwar it-trust tiegħu fi New Zealand.
Marzu 2016, l-oppożizzjoni tħabbar protesta nazzjonali kontra l-korruzzjoni għalija jwieġbu eluf illi ħonqu t-toroq tal-kapitali. Ejjew ninaqdu kontra il-korruzzjoni, ejjew ninaqdu favur politika onesta, ejjew ninaqdu favur politika nadifa. Ejjew ninaqdu kollha flimkien għax din mhix ġlieda li nista' nagħmel waħdi, din mhix ġlieda li nistgħu nagħmlu waħedna, imma din hija ġlieda illi nistgħu nerbħu flimkien. Konrad Mizzi jiżvela illi kien Keith Schembri illi taħ parir illi jiftaħ struttura finanzjarja barra l-pajjiż. Il-Ministru Mizzi ammetta li kien kiser ir-regoli tat-taxxa ta' dħul meta ma iddikjarax it-trust mad-Dipartiment tat-Taxxa Interna. Ftit wara, il-Prim Ministru Joseph Muscat dikjara illi l-għażla tal-Panama setet saret aħjar. Muscat iddefenda wkoll lil Keith Schembri. Dak iż-żmien il-Prim Ministru kien iddikjara li l-Ministru Konrad Mizzi jitneħħa jekk l-audit jiżvela li kellu miljuni. Nies li jipprattikaw fis-settur finanzjarju qalu illi l-audit li l-Prim Ministru ikkummissjona huwa farsa. April 2016, l-International Consortium of Investigative Journalists l-ICIJ jibda jippubblika l-Panama Papers u allura xarejn wara li faqqa dan l-iskandlu lokalment issa infirex fuq livell internazzjonali. Imsemmi direttament f'dan il-leak il-Ministru Konrad Mizzi. Ir-rapporti jiżvelaw li l-Ministru Mizzi kien qed jipprova jiftaħ kont bankarju f'Dubai u fil-Panama iżda falla għaliex il-banek baqgħu distakkati minnu minħabba li hu politiku. 5 ta' April 2016 jirriżenja il-Prim Ministru tal-Iżlanda Sigmundur David Gudlaugsson wara illi inqabad illi hu martu fetħu kumpanija fil-Panama bl-isem Wintris. Fl-istess xahar kellna żvilupp interessanti jum wara l-ieħor. L-eks Prim Ministru eks mexxej Laburista Alfred Sant iddikjara illi l-Ministru Konrad Mizzi għandu jirriżenja. Ġiet organizzata t-tieni dimostrazzjoni kontra l-korruzzjoni fil-Belt quddiem il-Berġa ta' Kastilja. Żvelati li l-Ministru Konrad Mizzi u Keith Schembri provaw jiftħu kontijiet f'9 banek. The Times tiżvela illi Konrad Mizzi u Keith Schembri ridu jżommu l-kumpanija il-bot mill-iskrutinju. Il-pressjoni tkompli tikber fuq Joseph Muscat u l-Ministru Konrad Mizzi irriżenja minn deputat mexxej tal-Labor. Mejju 2016, skont email ta' Nexia BT, Konrad Mizzi kien se jpoġġi $240,000 fis-sena minn konsulenza u senserija. Mizzi ċaħaddan u għamel sensiela ta' libelli biex jipprova jalaqħal il-ġurnalisti. F'dan l-istess xahar bdiet tikber il-pressjoni anke fuq livell Ewropew u f'Lulju 2016 saret l-ewwel laqgħa tal-Kumitat Pana. F'Awwissu, Transparency International twissi lill-Gvern biex jitnaddaf mill-korruzzjoni qabel il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. U fix-xahar ta' wara vot kontra Leo Brincat fil-Parlament Ewropew għaliex f'Malta huwa appoġġja lill-Ministru Konrad Mizzi. Fl-istess xahar il-Kumitat Pana jiddikjara li se jinvestiga lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri. Il-Chief of Staff ta' Muscat ma aċċettax li jidher quddiem dan il-Kumitat. Fil-fatt, fi frar li għadda kien biss Konrad Mizzi li der quddiem l-MPs. Lanqas l-uffiċjali ta' Nexia BT, Brian Tonna u Karċini ma wieġbu għall-istedina. Iċ-Chairman tal-Kumitat sostna illi meta wieħed janalizza l-fatti kollox jindika li kien hemm ħasil ta' flus. U fi żvilupp importanti ftit tal-ġranet ilu, Daphne Caruana Galizia żvelat li r-rapport tal-FIU fih dettalji ġodda dwar il-Ministru Mizzi u Keith Schembri. Kollox jindika li huma kienu qed jippruvaw jiftħu kontijiet bankarji anke fil-Bahamas, iżda waqfu l-proċess fi frar tal-2016 meta faqqa dan l-iskandlu. L-istess sorsi ddikjaraw li r-rapport tal-FIU kien bażi tajba biex il-Pulizija jiftħu proċeduri fil-konfront ta' Mizzi u Schembri. Iżda dan qatt ma sar.